Investigazzjoni interna li saret fil-Ministeru tar-Riżorsi ta' George Pulicino kkonfermat dak li żvelat il-Gazzetta Kulħadd il-numru ta' ħaddiema tal-Gvern tqabdu jagħmlu xogħol fuq il-każin nazzjonalista taż-Żurrieq. Il-President tal-Każin Nazzjonalista taż-Żurrieq huwa l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista il-Perit Tony Bezzina li jaħdem ukoll fil-Ministeru ta' George Pulicino. Is-Sibt One News żvela li l-investigazzjoni li saret dwar dan il-każ neħħiet kull responsabilità fuq il-Perit Bezzina u minflok żeffnet fin-nofs lil ħaddiema li jobdew l-ordnijiet li nataw. Il-kulħadd żvela li l-ordni biex il-ħaddiema jmorru jagħmlu xogħol fuq il-każin tal-Partit Nazzjonalista ittieħdet mis-superjuri tagħhom illi jiddeċidu huma jekk il-ħaddiema ħadmux biżżejjed. Kien il-Perit Tony Bezzina li qabad lill-eks kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Joseph Borda biex jibgħat 3 ħaddiema jisbaw il-Każin Nazzjonalista taż-Żurrieq. Dawn il-ħaddiema ħallew il-post tax-xogħol fejn kienu qed jaħdmu għall-ħabta ta' nofsinhar u marru l-każin bil-van tax-xogħol mikri mill-Gvern. Il-ħaddiema damu jagħmlu x-xogħol ta' tibit tal-madwar satejn u kif lestew marru lura lejn ix-xogħol tagħhom tal-Gvern bl-istess van tagħhom. Dan ikompli jikkonferma li dan ix-xogħol kien parti mill-ġurnata ta' xogħol tagħhom, qal il-ġurnal Kulħadd.